Kirill Sports biss u dwar l-ikel. Iħobb jikol ħafna affarijiet, imma l-iktar ħaġa nasab għal-qalbna it-tnejn li aħna nħobbu ħafna l-ikel Oriental, speċjalment l-ikel Indjan, imma jħobb ħafna wkoll il-laħam, u xi plattaġinu nasab mhux se jgħidu l-lanqas. Ma jħux għali, ġifieri il-pariri li jagħti lin-nies iżommu. Mużika rock, għal-qalbu l-mużika tal-Queen. Imma Kirill, kollox tajjeb? Għandu difetti. L-iktar ħaġa naħseb li jiena forsi nqisha bħala difett huwa xi kultant insibu kalm iżejjed. Xi kultant jiena aktar nkun qed speċi on the ball u in-natural tiegħu f'kollox ġifieri, anke jekk ħammorru x'imkien, idum biex imur ibiddel sal-aħħar minuta u dik ħaġa li jiena ddejjaqni. Apparti minn hekk, dik l-iktar ħaġa li tispikka. Imma ovvjament ikollna argumenti bħalma jkollhom koppji oħrajn. Forsi xi kultant ikun naraw ukoll qisu traskurat fuq l-affarijiet insomma affarijiet li għamlu l-irġiel, ta' fint fuq ħwejjiet u Id-difett huwa li id-difett tiegħu ma tantx naraħ wisq id-dar. Meta jkollok bżonn jgħinek. U meta jkollok bżonn u fl-affarijiet importanti mhux l-affarijiet redikoli. Dak iċ-ċempju li ngħidu Kirill, ġrali hekk, għandi bżonn niġi nkellmek issa, jgħidli ejja, rasu naqra jibsa pereżempju. Imma minn banda l-ora jekk ma tkunx determinat fid-dinja ma tasalx. Jrid jagħmel kollox perfett. Ma Kirill nattendu l-logħba Malta-Olanda. Ninsabu hawnhekk quddiem il-ground tal-Hibs f'Kordin, fejn dalwaqt se tibda logħba tar-rugby bejn Malta u l-Olanda. Kirill bniedem li għandu ħafna l-qalbu l-isport qiegħed hawn biex isegwi u jissapportja lit-tim Malti. Ejja Malta, l-importanti li ma jweġġawx. L-aqwa li jitilfu dawn amici. Fil-rugby, hemm tliet mezzi tista' tikseb il-punti. Jew tagħmel try bil-ballun tiġri sa sal-linja tad-linja jew fit-truf. Dik għandek 5 punti. Tibqa' bil-ballun. Eżatt, u fl-slide. Jekk tagħmel hekk, għandek 5 punti. Jekk ma nagħmel 5 punti tagħmel il-conversion għax wara li tagħmel it-try, ituk ċans. Tagħti kick. Mill-pożizzjoni fejn għaddej fuq il-linja. Jekk tgħaddi, għandek 2 punti oħra. U mbagħad hemm 2 mezzi oħra biex tagħmel il-punti. Jew penalty kick kif kien naf sar xi foul, rip il-lasta b'tal mod u manjera li tipprova jgħaddi il-ballun bejn il-lasti. Kif għadda dak ħadd 3 punti. U mbagħad hemm anke waqt il-ġirja stess sa tixxuttja. Dak 3 punti wkoll. Drop kick. Meta kollok il-ballun ikun hemm tux ma' side line. U jerġa' jisu throwing tal-futbol, jiftehmu jitfgħu. Plejer ieħor kollok il-linja, plejer minn tiegħek issa jgħinek biex tkollha. Mhux tal-xaqa huma kbar. Imma fast ukoll. Saħna teknikament tajbin ħafna. Waqfu! Come on! Ajma. Dar rispota ħafna rispett, issa tara wara l But wara best friend tagħhom. Joħorġu jxorbu fl-imkien sana. Wara l-logħba mispett. Għandna penalty favorina. L-angolatura tagħna mhux tajba biex tkun taf. Ma tisma' mill-istorbju jekk jiġi 3 punti tinduna. Mulan Persi, għaj ta' kbira.
Il-Kirill naħseb nafu f'bosta kampijiet differenti. Nafu bħala lecturer eżemplari ġewwa l-Università, nafu wkoll bħala atleta, nafu bħala tabib tal-mediċina, meta anki kont attiv fit-tim nazzjonali tal-atletika. Bħala tabib tal-isports kien dejjem wara l-atleti, lest li jmur lil-in minn dak li huwa d-dover tiegħu biex jaċċerta ruħu li Malta ċertament għandha l-aqwa atleti li jistgħu jirrappreżentawha. Nafu wkoll bħala lecturer, meta kont l-Università kien jillecturjani fl-anatomija, u niftakar kien propju li mar lil-in milli tin il-kontenut fil-sillabu u kienu propju li kien ipperswadini biex nieħu aktar sem attiv faqdiet studenteski ġewwa l-Università. Kien propju anki bil-parir tiegħu li tħadd faqdiet bħal huma l-Malta University Sports Club u waqdiet oħrajn bħal huma l-KSU. Niltaqgħu ma' John Bandi, ħabib ta' Kirill. Saru jafu lil xulxin 4 snin ilu, meta Kirill kien il-mistiden ta' John fil-programm tiegħu fuq il-Breakfast Show. 4 snin ilu, meta Kirill kien wieħed mill-mistednin ta' kull ġimgħa fuq il-programm tiegħi fil-għodu fil-Breakfast Show. U minn meta sirna nafu xulxin dak iż-żmien u mbagħad ingaġġajna fi ħbiberija ta' veru. Dejjem żamm l-appuntament tiegħu. Ma kienx iżomm l-appuntament tiegħu illa li xal Kirill il-pazjent jiġi l-ewwel. John jispjega li fil-programmi tiegħu Kirill sa minn dejjem kellu karatteristika umanitarja. Kirill għandu dan il-sens, dan il-valur ġo fih, illi għalih il-persuna huwa importanti iktar minn kollox. Meta kien jitkellem anki fuq il-professjoni tiegħu, kien jitkellem b'sens uman. Apparti li ovvjament kien jagħti l-parir fil-qasam mediku, però qabel kollox kellu sens uman li jara kif iserraħ il dak li jkun mill-ħsibijiet forsi tormentanti li jkollu dwar kundizzjoni f'persuna. Fl-aħħar leġislatura tal-Parlament Ewropew kien hemm żewġ presidenti, l-Ispanjol Josep Borrell u l-Ġermaniż Hans-Gert Pöttering, li ġie elett fl-ewwel ta' Jannar tal-2007. Il-Parlament jeleġi l-President tiegħu stess, flimkien ma' 14 il-Viċi President. Il-President għandu diversi rwol importanti fosthom li approva l-liġijiet li għaddu mill-Parlament Ewropew kif ukoll li approva l-Budget Ewropew. Ir-rwol ieħor importanti tal-President huwa li jirrappreżenta lill-Ewropa f'laqgħat internazzjonali. Kull President idum fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea għal 2 snin u nofs. B'kollox il-Parlament Ewropew kellu 27 President li 2 minnhom kienu nisa. Għaliex għażilt l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew? Ħanajdlek, żewġ raġunijiet. Jew ma żilx li tikkompeta magħhom stess, pereżempju. Le, dik l-ewwel dik. Naħseb dik l-ikbar raġuni. Le, ħankun onest, nkun naqra selfish u ngħid iva dik waħda mir-raġunijiet li għall-aħħar saddejt il-ħija fil-ewwel istret għax ommi qatt ma kien tkellimni iktar. U raġuni wkoll li naħseb nista' naqgħod iktar il-partit fih dan il-Parlament Ewropew maħabba il-talenti li għandi. Għaliex ma xattirak iktar fil-Parlament Ewropew? Ħanajdlek, jiena bniedem li għandi esperjenzi varji u sissa qisna il-Partit Laburista fih dan il-Parlament Ewropew dejjem konna naħdmu fuq ċertu linji u raġuni ovvja għax kellna membri li kienu iffokati iktar mill-lat ta' ekonomija u managerial. Jien għandi l-ambitu iktar iffokat fuq saħħa, żgħażagħ, sports, edukazzjoni, ambjent, li ovvjament nkun nagħti xeħta ġdida lil. U tad-dar meta saru jafu li se jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, x'kienet ir-reazzjoni tagħhom? Kien naqra xokk għaliex ma konniex qegħdin naħsbu fuq dawn l-affarijiet. Imma meta taħ il-proposta ġib il-proposta Joseph jien kont qiegħda hemm ukoll, ovvjament imbagħad tkellimna bejnietna. Konti xukjata għax ma kontx qed naħseb fuqha. Imma infatti mbagħad meta ħsibta u bdejt naħseb fuq xi trid tagħmel u x'hemm bħal xogħol u preparamenti u hekk. Jiena naħseb li ma stajtx jiena nwaqqaf il-Kirill. Ma kienx qiegħda u jiena naħseb li huwa tajjeb għal dar rol li ħareġ għaliha. U jiena għalhekk għażilt li nisapportjah kull ma nista'.